Wasal iż-żmien li fil-politika ninsew l-attakki personali, iżda nattakkaw l-argument politiku. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch, kif matul il-jum tal-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela laqa il-kap tal-Oppożizzjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, fejn hemmhekk iddiskutaw diversi temi ta' interess nazzjonali. Iffukajt fuq l-importanza tal-involviment taż-żgħażagħ fil-politika għaliex naħseb li l-kariga li qed nokkupa llum bħala l-iżgħar żagħżugħ bħala kap tal-Oppożizzjoni hija xi ħaġa pożittiva illi l-żgħażagħ twassallhom messaġġ illi m'għandhomx jibqgħu gallerija, m'għandhomx biss ikollhom vuċi, m'għandhom ikunu huma il-protagonisti tal-politika fit-tmexxija ta' pajjiżna. Robert Abela laqa il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista u l-delegazzjoni li kienet tinkludi l-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċi-Kalaxxone. Preżenti wkoll il-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut u l-President tal-Eżekuttiv Joseph Grech. Fil-laqa, Robert Abela awgura lil Alex Borch għal-ħatra tiegħu bħala kap ġdid tal-partit, kif ukoll bħala kap tal-Oppożizzjoni. Kemm Alex Borch u anka Robert Abela tkellmu fuq l-importanza ta' konverġenza nazzjonali bejn iż-żewġ partiti u ma nsistew fuq rispett reċiproku fejn minkejja diverġenzi irridu jaħdmu flimkien għall-interess nazzjonali. Alex Borch insista illi l-lin mill-politika tal-aħmar u l-blu se jara li jiġu mħarsa l-interessi tal-poplu Malti Wawċi billi ħaddan politika illi titbiet mill-attakki personali, politika illi taqqat. Intant il-Prim Ministru se jkun qed jirreċiproka din il-laqa bi żjara fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin.